650 familja li bħalissa jinsabu għaddejn minn perjodu diffiċli f'ħajjithom se jibbenefikaw minn għajnuna ta' prodotti tal-ikel illi nataw mill-kumpanija Virtu Ferries. Għat-tieni darba din is-sena Virtu Ferries qed toffri numru ta' prodotti essenzjali tal-ikel lil dawk l-aktar fil-bżonn. Dawn il-prodotti waslu Malta l-4 filgħodu hekk kif mistenni jitqasmu fi żmien ġimagħtejn minn Caritas Malta. Tkellimna ma' Albert De Bono, il-persuna responsabbli mill-unit Djakonija tal-Caritas, fejn qal li Caritas Malta taħdem id fit mal-parroċċi u diversi entitajiet sabiex jgħinu lil familji l-aktar fil-bżonn. Huwa importanti bħalissa l-parroċċi u l-entitajiet fil-komunità qed jgħinu l-fuq minn 1300 familja fil-bżonn u għaldaqstant in-numru mhumiex żgħar, però l-providenza hija sabiħa u kbira wkoll. U dan huwa x-xogħol li ovvjament jibda minn jista' u jasal għal min għandu l-bżonn fil-mument biex ovvjament ħadd ma jibqa' lura. Is-sala tal-parroċċju tal-Kalkara servit bħala maħżen sabiex ikunu jistgħu jinżammu dawn il-prodotti qabel jitqasmu. Jispjegalna aktar dwar dan il-kappillan ta' din il-lokalità. Din is-sala is-soltu fi żminijiet normali tkun mimli attività, katekiżmu, attivitajiet, li joqrob il-binijiet festini. U l-kumplament, sfortunatament inħabba ċirkostanzi għalissa is-sala mhux qed tintuża, imma wkoll sabet din l-utilità tant importanti u neċessarja f'dan iż-żminijiet fejn qiegħda tilqa' dan il-proviżjon li l-Caritas flimkien mal-Virtu Ferries ser ikunu din jgħinu tant familji fil-bżonn. Il-ħidma ta' Caritas Malta hija strumentali ferm fejn fost oħrajn bħalissa qed toffri għajnuna lil diversi familji li ntlaqtu ħażin kawża tal-pandemija tal-COVID-19.